L-aħħar attentat biex il-gvern immexxi minn Roberta Bela jirrestrinġi jew b'xi mod u maniera jissoffoka id-dritt li ċittadin kwalunkwe jitlob għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali huwa kundannabbli u sospettuża. Kien qal fl-editorjal tal-Gazzetta Malta Today fil-ħarġa tal-ħadd kif ġie rrapportat illi minkejja li l-gvern irid ibiddel il-mod kif ċittadin ordinarju jitlob għal ftuħ ta' inkjesta għadu ma ta' ebda dettalji dwar kif u xejrit minkejja illi diġà ntavola l-ewwel qari fil-Parlament. L-editur jinsisti illi sallum lanqas il-Kamra tal-Avukati għadha ma aġġornata bid-dettalji li qed jinbottal quddiem il-Gvern ibda konsultazzjoni mal-ġudikatura u inqas ma' professjonisti oħrajn. Ġie rrapportat illi wieħed jista' joqgħod biss fuq ir-retorika tal-Prim Ministru l-akkolti tiegħu. Għallaqstant il-konklużjoni ovvja hija li Abela jrid jagħmilha bitqila biex jaqta' qalb iċ-ċittadin illi jitlob il-ftuħ ta' inkjesta dan billi jpoġġi kollox taħt il-kappa tal-kelma responsabilizzazzjoni minflok il-frażi inżidu l-ostakli. L-editur insista illi minħabba li ħadd ma jafx qed jipproponi Abela wieħed jista' biss jassumi fosthom illi l-gvern jażel illi jintroduċi xi tip ta' ħlas monetarju eżorbitanti u illi it-talba tkun imnebħa minn evidenza ċara. Fl-editorjal intqal li esponenti tal-gvern saħqu illi xorta waħda wieħed jista' jagħmel talba mal-pulizija. Madankollu l-editur insista li l-problema qiegħda f'sitwazzjonijiet bħalma seħħ tal-Panama Papers, meta il-pulizija naqsu milli jaġixxu tantu hekk illi fl-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ħareġ mix-xhieda illi l-korp naqas milli jaġixxi fuq ir-rakkomandazzjoni tal-FIU. Dak iż-żmien il-pulizija kienu jqogħdu fuq l-ordni tal-Avukat Ġenerali. L-editur sa illi kieku ma kienx għall-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa bit-talba li jagħmlu biex tinfetaħ inkjesta maġisterjali brabta mal-kumpaniji fil-Panama u l-kumpanija 17 Black, illum inkunu ferm aktar il-bot milli titwettaq ġustizzja. U issa, għax l-Avukat Jason Azzopardi verament qed jurta lill-Gvern Laburista, l-editur sostna li Roberta Bela jrid jifga dan id-dritt taċ-ċittadin. L-editorjal spjega li huwa ċar illi Abela ħadin it-tali deċiżjoni biex jikkuntenta lil pup illi ħakmuh minn ġewwa u jrid juri li għandu s-saħħa f'għajnejn il-laburisti illi tiġabdew isejħu biex jaqtawlu rasu. Roberta Bela lest jgħaddi bħal gaffa fuq is-soċjetà biex jikkuntenta lil muskatjani u l-laburisti hardcore illi tilfu l-fiduċja fih. L-editur jinsisti illi fil-waqt illi Roberta Bela qed imexxi partit illi għandu l-eks mexxej tiegħu qed iħabbat wiċċu m'akkużi ta' frodi u eks-deputat mexxej li allegatament kien f'konfoffa fl-akbar frodi istituzzjonalizzat illi qatt ra f'pajjiżna u għas-saħaq illi Abela qed imexxi partit illi diversi esponenti tiegħu kellhom rabta ma' Sit 17 Black Jorgen Fenech u li tal-inqas żewġ ministri minn tiegħu ġew iċċensurati mill-Kummissarju għall-Standards. Il-Labor ta' Abela, is-sok tal-editur, lest biex jieħu fuqu t-timbru faxxista. Ironija enormi, meta Roberta Bela suppost timexxi Partit Soċjalista li saftit ta' snin ilu kienet joqrob lejn il-liberalizmu modern.